Mill-aħħar ta' Ottubru l-hawn inġabru l-fuq minn 11,000 tunnellata ta' materjal organiku. Dan fl-istess waqt li kien hemm tnaqqis fil-volum ta' skart miġbur tal-Borża Sewda. L-istatistika miġbura mill-Wasteserv tindika wkoll żieda fil-ġbir tal-materjal riċiklabbli. Il-Kummissjoni Ewropea qalet li deċiżjonijiet li ħadan il-Gvern biex idaħħal il-ġbir tal-iskart organiku fuq skala nazzjonali kienet deċiżjoni għaqlija u qed tilħaq l-għanijiet tagħha. F'rapport bit-titlu The EU Environmental Implementation Review 2019, il-Kummissjoni Ewropea kkonfermat li l-Gvern qed jieħu l-miżuri neċessarji u konkreti biex itejjeb il-qagħda ambjentali f'pajjiżna. Dan fl-istess waqt li l-Gvern għaddej bil-proċess ukoll biex ikollna pjan ġdid dwar l-immaniġġjar tal-iskart wara l-2020. L-impenn tal-Gvern hu li sal-2023 pajjiżna jkollu infrastruttura ta' waste to energy fejn mill-iskart jiġi ġenerat l-enerġija. Din il-faċilità titratta 40% tal-iskart ġenerat. Aktar minn hekk matul din is-sena pajjiżna se jintroduċi skema ta' revużjoni għal ġbir tal-kontenituri tax-xorb tal-plastik metallu ħġieġ. Dan jawgura tajjeb ukoll kif ir-rapport jikkwota li 90% tal-poplu Malti u mħasseb dwar l-impatt tal-plastik fl-ibħra, u għaldaqstant din il-figura għandha turi kif il-poplu Malti lest li jkollabora u jipparteċipa bisħieħ f'din l-iskema. Bil-Ministru għall-Ambjent, Żvilupp Sostenibbli u Tibdil fil-Klima José Herrera ħabbar diġà li l-Gvern se joħroġ għal konsultazzjoni pubblika strateġija dwar is-single-use plastic fejn mod effettiv ikun qed iħeġġeġ lin-nies biex inaqsu l-użu ta' dan it-tip ta' materjal kif ukoll jintużaw prodotti alternattivi. Ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea jħares ukoll lejn l-aspetti ta' kwalità tal-arja u riforma fit-trasport pubbliku u l-inizjattivi varji li ħadan il-Gvern favur mezzi alternattivi ta' trasport aktar notfa. Il-Kummissjoni tinnota wkoll li 34 sit li jkopru 30% tal-art iddikjarata Natura 2000 u dawn is-siti għandhom pjani ta' maniġġjar ambjentali. Il-Kummissjoni Ewropea tilqa' b'mod pożittiv il-fatt li f'Ġunju tal-2018 ġew iddikjarati 35% taż-żoni marittimi bħala protetti. F'istqarrija mill-Ministeru għall-Ambjent intqal kif il-Gvern se jkompli jkun kommess li jboġġi l-ambjent bħala priorità nazzjonali u se jistudja fid-dettall il-punti mqajma u rakkomandazzjonijiet magħmula mill-Kummissjoni Ewropea f'dan ir-rapport biex ikompli jipproteġi mhux biss il-kapital naturali ta' pajjiżna iżda l-kwalità tal-ħajja tagħna lkoll. B'reazzjoni l-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA qalet li se tkompli taħdem u tikkomunika ma' msieħba u individwi, partikolarment il-ġenerazzjoni żagħżugħa, biex tqajjem kuxjenza ambjentali u tipproteġi l-ambjent bl-aqwa prattiċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.